Fil-25 sena li waqfa l-Fondazzjoni Surjet il-Bniedem tisma li għenet iktar minn 2000 persuna li spiċċaw bla dar u minn barra hekk f'dan il-perjodu għenet ukoll numru ta' immigranti li kienu jgħixu fiċ-ċentru l-miftuħ tal-Marsa. Patri Elmar Paċ, il-Viċi Chairperson tal-Fondazzjoni Surjet il-Bniedem, spjega li l-Fondazzjoni bdiet mill-Patri Kapuċċin, Patri Leopoldu Tabone li kien jaħdem fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u beda jinnota li ħafna priġunieri li skontaw is-sentenza tagħhom ma jkollhomx fejn imorru joqogħdu. Għall-ewwel irnexxielu jiddobba dar fil-Fgura u semmija Welcome Home. Hemmhekk ma setax idhom ħafna f'dan il-post għax n-nies ma bdewx jaċċettaw il-daw it-tip ta' nies li jiġu hemmhekk qrib id-djar tagħhom. U allura mbagħad iddobba kunvent tas-Sorjiet Agostinjani ġewwa l-Gżira li llum jisimha din id-dar hija l-ewwel dar jisimha dar Patri Leopoldo. Għalih stess jiġifieri llum ħadet l-isem tiegħu u hemmhekk beda għal dawn l-eks priġunieri u anke persuni oħrajn li jkollhom problemi ta' sitwazzjoni soċjali ġifieri id-dar tal-Gżira tilqa' persuni rġiel. Imbagħad għandna fuq l-istess sfera ta' nies imma l-aspett femminili għandna dar il-belt jisimha dar Teresa Spinelli li tilqa' nisa fiha. Spjega li llum il-Fondazzjoni Surjet il-Bniedem evolvit u tilqa' mhux biss persuni li għandhom problemi soċjali imma anke għandha 3 tidjar li jilqgħu persuni b'mart mentali. B'kollox il-5 tidjar jilqgħu fihom 70 resident u timpjega 40 ħaddiema. Kważi llum forsi iktar minn qatt qabel. Iktar huwa diffiċli u iktar hu ċans li nies jispiċċaw bla dar għax minħabba li l-sitwazzjoni tal-ħajja l-standard of living ogħla ħafna xaħġa avvanz, ġifieri avvanz fis-soċjetà li mxejna l-qudiem, l-edukazzjoni mxejna l-qudiem, l-aspett finanzjarju mxejna ħafna l-qudiem. Imma ħajkollok individwi li minħabba sitwazzjoni differenti, jew ta' mart mentali, jew ta' użu ta' sustanzi li spiċċaw tilfu kull kapaċità li jlaħqu mal-ħajja. Jew minħabba mart. Għax raġuni oħra daw ma jkunux jistgħu ilaħqu mal-ħajja tal-lum. Il-General Manager tal-Fondazzjoni Surjet il-Bniedem Sera Bondin spjegat li ġieli jkollhom sitwazzjonijiet fejn dak li jkun iħabbat il-bib tal-fondazzjoni għax spiċċa bla dar, imma normalment jiġu riferuti mill-entitajiet tal-Gvern. Spjegat li l-Fondazzjoni għandha ftehim mal-Ministeri tas-Saħħa u tal-Politika Soċjali ma dan kollu d-donazzjonijiet tan-nies huma bżonjużi. Ovvjament dawn il-ftehim lilna jkoprulna s-salarji u l-bżonnijiet ta' kuljum. Biex aħna nkomplu ntejbu s-servizzi tagħna, dejjem ovvjament konna bżonn l-għajnuna anke tal-pubbliku u ta' donazzjonijiet privati. Patri Elmar Paċ qal li x-xewqa tiegħu hi li l-Fondazzjoni tkabbar iktar u jkollha iktar djar minn fejn tajn lin-nies. Qal li l-problema mhux li jinstabu djar għax spjega li ġieli jkun hemm min joffri djar anke b'wirt lill-Fondazzjoni imma finanzjarjament u anke li ssib impjegati speċjalizzati li jaħdmu f'dan il-qasam.